Il-programm ta' investiment individwali huwa importanti ħafna għal pajjiżna u saħansitra meħtieġ biex nilħu l-miri tagħna għas-snin illi ġejjin. Stqar dan Tony Zara, wieħed mill-operaturi fis-servizzi finanzjarji f'pajjiżna, f'kummenti li tali l-One News dwar il-programm ta' investiment individwali. Programm milli l-Gvern bidel wara li kkonsulta mal-imsieħba soċjali. Tony Zara qal li l-programm mibdul li l-Gvern ħabbar nhar it-Tnejn fih bidliet pożittivi li huma pass fid-direzzjoni tajba. Għala dawn l-emendi huma improvement kbir fuq dak illi kien hemm oriġinarjament u jiena naħseb immorru it-triq tajba biex jissodisfaw ir-rikjesti illi kellna oriġinarjament. Tony Zara esprima wkoll it-tama tiegħu li l-oppożizzjoni tilħaq bil mal-Gvern dwar dan il-programm. Nisperaw li naraw ukoll in-naħa tal-oppożizzjoni li tiġi ukoll biex jekk hemm xi ħaġa żgħira li jonqos nippruvaw nagħmlu konsensus fuqha. Tony Zara sostna li dan il-programm huwa l-aħjar għażla għal Malta illi ser iwassal biex pajjiżna jilħaq il-miri tiegħu. Jiena nemmen li huwa wieħed minn dawk l-affarijiet li l-pajjiż għandu bżonn biex neċċidjaw l-aims tagħna għal dawn is-snin li ġejjin. Biex wieħed jibbenefika minn dan il-programm irid iħallas minimu ta' €1,150,000 u jinvesti fi proprjetà f'pajjiżna. Il-programm tal-investiment individwali li ħabbar il-Prim Ministru nhar it-Tnejn intlaqa tajjeb mill-imsieħba soċjali fosthom mill-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin. Fil-fatt, fi stqarrija, l-MDA fost l-oħrajn qalet li temmen li dan il-programm ser iwassal għal titjib fis-suq tal-proprjetà.